Fl-aħħar ġimgħat il-Korp tal-Pulizija kompla b'sensiela ta' spezzjonijiet ta' rutina ta' traffiku f'diversi toroq madwar Malta u Għawdex. Dawn il-kontrolli jsiru b'mod regolari tul il-ġurnata kollha, kemm mal-jum kif ukoll bil-lejl, bilan li titħares is-sigurtà ta' kull min ikun fit-triq. Bejn l-ewwel u 30 ta' Diċembru saru b'kollox 271 spezzjoni li matulhom twaqfu 7932 vettura. F'dawn l-ispezzjonijiet inħarġu 513 taħrika u 123 akkuża, filwaqt li 4 persuni sabu pożittivi li saqgħu taħt l-influenza tal-alkoħol. Skont il-Pulizija l-maġġoranza assoluta tas-sewwieqa kienu konformi ma' regolamenti tat-traffiku, iżda fejn instab ksur ittieħdet azzjoni immedjata. Waqt żewġ spezzjonijiet separati ġew arrestati żewġ persuni. F'każ minnhom sewwieq naqas milli jobdi l-istruzzjonijiet tal-Pulizija u beda jsuq b'mod perikolus. F'każ ieħor sewwieq inqabad isuq bla liċenzja darbtejn fl-istess jum. It-tnejn tresqu l-qorti. Fost il-kontravenzjonijiet l-aktar komuni kien hemm sewwieqa bla liċenzja valida jew polza tal-assigurazzjoni, karozzi b'numru ta' passiġġieri akbar minn dak permess u sewwieqa li ma kinux libsin iċ-ċinturin tas-sigurtà. Numru ta' vetturi ġew ukoll irmunkati. Ħareġ ukoll li f'għaxar xhur minn Jannar sa Novembru 2025 il-Pulizija għamlet 2711 road check. Waqfet madwar 58,850 vettura, inħarġu aktar minn 3300 taħrika waqt li 43 persuna nstabu pożittivi li saqgħu taħt l-influenza tax-xorb. Fis-qarrija l-Pulizija qalet li dawn l-ispezzjonijiet se jkomplu matul il-bidu tas-sena l-ġdida u tul is-sena kollha, filwaqt li qed jitqassam ukoll materjal edukattiv inkluż ma' karozzi parkjati biex jitħeġġeġ messaġġ ċar jekk se tixrob issuqx.